Il-psikjatra Joe Cassar stqarr fil-qorti li Noel Azzopardi kien fi stat paranojku meta eżaminah fit-2 ta' Jannar tal-2024 l-għada li allegatament qatel lil Eric Borg fir-Rabat u kien qed jixhed fil-ġurin li għaddej din il-ġimgħa quddiem l-imħallef Neville Camilleri fejn il-ġurati jridu jistabilixxu jekk Azzopardi kienx f'sensieħ meta spara lejn il-vittma proċessi li daħal fit-tielet jum tiegħu. Joe Cassar, li tqabbad mill-pulizija biex jiddetermina jekk l-akkużat kienx f'qagħda mentali li jiġi interrogat, qal li konkluda li Azzopardi kien tajjeb għall-interrogazzjoni fis-sens illi kien fi stat illi tista' titkellem miegħu. Il-psikjatra żied illi dwar il-qagħda mentali biex iwieġeb għall-akkużi rrid isir eżerċizzju differenti minħabba li kien fi stat paranojku. Azzopardi qallu li kien imur għand psikjatra kull 4 xhur u għalkemm kien għamel żmien jieħu pillola waħda kuljum, dak iż-żmien ma kienx qed jieħu pilloli. Żied illi Noel Azzopardi spjegalu li ħsibijiet ta' dwejja kienu żdidulu fl-aħħar sentejn u kellu ħsibijiet suwiċidali. Dan apparti li skopra li ta' 13-il sena kien operat għal tumur. Joe Cassar qal li Noel Azzopardi stqarr miegħu li kien jisma' vuċi meta ma kien ikun hemm ħadd u daħħalha f'rasu li xi ħadd rid iweġġgħu waqt li kompla li kien hemm evidenza ta' paranoja fi ħsibijiet ta' Azzopardi.